Angelo Farrugia se jżomm l-uffiċċju ta' Speaker tal-Parlament Malti. Dan peress li l-grupp parlamentari tal-Partit Laburista u mistenni jinnominah biex ikompli jservi fil-kariga illi ilu jokkupa għal dawn l-aħħar 4 snin. Kellim tal-Gvern ikkonferma ma' News li n-nomina ta' Farrugia bħala Speaker se titħabbar wara l-elezzjoni każwali ta' tlieta illi ġej meta l-grupp parlamentari ikun elett komplut. Il-Parlament jerġa' jiftaħ il-bibien tiegħu biex jilqa' 13 leġislatura ta' Malta nhar is-Sibt 24 ta' Ġunju. Bl-ewwel punt ta' diskussjoni fuq l-aġenda hi l-ħatra tal-Ispeaker tal-Kamra tad-Deputati. Dan għaliex il-Kostituzzjoni u l-Standing Orders tal-Parlament ma jippermettux li jkunu diskussi affarijiet oħra fil-Parlament qabel ma jinħatar l-Speaker. Farrugia kien il-15 il-President tal-Kamra tad-Deputati, iżda kien l-ewwel Speaker full-time u tul 4 snin li jagħmel fil-kariga ippubblika diversi pubblikazzjonijiet bir-rulings li ta' waqt is-seduti parlamentari. Il-Kamra tad-Deputati għandha tinnomina deputati oħra għal kariga ta' Deputat Speaker li l-Prim Ministru qal illi b'sens ta' rida tajba il-Gvern se joffri li dan ikun innominat min-naħa tal-Oppożizzjoni.